Bank ġdid li jonora lil poeti Mary Mejla u George Pizzani huwa parti mill-proġett ta' sbuħija fl-iskola primarja ta' Għajnsielem. Fil-Gżira Uċija ġie inawgurati x-xogħol ta' Tisbiħ fosthom dik tad-daħla u l-faċċata tal-iskola primarja. Matula diversi studenti ħadu sehem f'numru ta' attivitajiet ta' qari ta' poeżiji. Id-diżin jinkludi wkoll tisbieħ li jnaqqas l-impatt urban bankini u pavers tal-ħaxix, screens ħodor u ħitan vertikali, veġitazzjoni li joffru aktar privatezza u dera aktar naturali. L-ispazju fuq is-saqaf tat-tinda jkompli jsaħħaħ il-benefiċċji ekoloġiċi tal-proġett kif spjegat il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli. Fejn dak li qabel kien ħajt u konkrit inbidel biex issa it-tfal ikollhom entratura li hija iktar ħadra, għandha iktar siġar, għandha iktar xtieli u hija ħafna isbaħu tilqaħħom iktar. Il-Ministru Għawdex Krint Kamilleri qal li l-ħolqien ta' spazju ħodru aċċessibbli, speċjalment f'żoni madwar l-iskejjel, jagħti valur miżjud lill-komunità. Din hija l-mod ta' kif naħdmu anke ġewwa l-Gżira ta' Għawdex fejn il-partijiet kollha jingħaqdu sabiex fl-aħħar mill-aħħar nkunu qegħdin nagħtu proġett li jiswa għar-residenti u li fl-aħħar mill-aħħar ikun qed igawdi l-komunità minnu. Id-Direttur Ġenerali f'Ambjent Malta Herman Gallia spjega wkoll li b'dan il-proġett nieħal ħajd li kien hemm bejn il-binja tal-iskola u l-bankina u minflok tħawnu siġar u arbuxelli.